Fl-ewwel nofs ta' din is-sena, l-investiment tal-Gvern fuq il-benefiċċji soċjali żdied b'aktar minn 52 miljun euro meta mqabbel mal-ewwel nofs tas-sena l-oħra. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juru kif dan l-investiment tal-Gvern fl-ewwel sitt xhur tas-sena kien ta' aktar minn 680 miljun euro. Dan fil-waqt li bejn Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra, l-investiment tal-Gvern fil-miżuri soċjali kien ta' 628 miljun euro. Iż-żieda fl-investiment tal-Gvern ġiet fi żmien ta' kriżi internazzjonali bla preċedent bil-gwerra fl-Ukrajna li waslet għall-inflazzjoni u l-kriżi tal-enerġija. Miċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li ġew irreġistrati żiediet kemm fuq il-benefiċċji kontributorji ta' kważi 35 miljun euro u anke f'dawk li huma benefiċċji mhux kontributorji ta' kważi 18 miljun euro. Fl-ewwel sitt xhur tas-sena il-benefiċċju tal-pensjonijiet żdied bi kważi 20 miljun euro, hekk kif din is-sena l-investiment fil-pensjonijiet kien jgħod għal kważi 380 miljun euro. Dan filwaqt l-investiment fiċ-Children's Allowance kien ta' aktar minn 24 miljun euro, żieda kważi 3 miljuni oħra. Fl-ewwel sitt xhur tas-sena kien hemm żieda konsiderevoli fil-benefiċċju tal-Work Benefit. Riċentament dan il-benefiċċju beda jingħata awtomatikament lil dawk li huma eligibbli għalih. L-investiment f'dan il-benefiċċju fl-ewwel nofs tas-sena kien ta' kważi 7 miljun euro. Din is-sena ddaħlet ukoll l-għajnuna addizzjonali għal persuni vulnerabbli apparti dak tal-kumpens tal-għoli tal-ħajja. Hawnhekk l-investiment kien ta' kważi 3 miljun euro.